Feeling like I'm breathing my last breath. Feeling like I'm walking my last steps. Kienet kella biss 15-il sena li ħadet l-aħbar li bidlet ilha ħajjitha mill-lejl għan-nar. Bħal sajjedta fil-Bnazzi, Rachel Bezzina saret taf li kellha kanċer l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu li ra pajjiżna. Il-kanser kien jissejja rabdomajsarkoma u kien l-ewwel wieħed li ġie identifikat ġo Malta, so kienet iktar diffiċli sakemm skoprew. Kien jgħid fil-muscle. Ovvjament bidlet li ħajti għax kelli nibda treatment, għamil sentejn fuq treatment, infatti ovvjament is-saħħa ma tibqax kif kienet qabel. Aħbar li ġiet fi żmien meta kienet se tibda segwi l-istudji tagħha fil-Junior College għalula tieqaf għal ftit mill-istudju biex tkun tista' tieħu l-kura l-Ingilterra. Iżda bl-għajnuna tal-familja, ħbieb u għalliema irnexxilha segwi l-istudji tagħha b'suċċess. Issemmilna l-appoġġ li sabet minn għalliem partikolari. Saħansitra meta kont l-Ingilterra kienu jibatuli l-emails bil-noti kollha biex inkomplu nistudja l-eżamijiet. Infatti kif nżilt minn Ingilterra kont għamilt l-eżamijiet. Saħansitra anke kien hemm lecturer minnhom mill-inserta li kien qiegħed l-Ingilterra kien ukoll ġi fejn kont qiegħda ngħix dak iż-żmien biex jagħtini lecture. Ma kienx battalja faċli. Kellha tiċċaħħad minn ħruġ ma' sħaba u tevita ħinijiet twal fix-xemx. Kawża tal-kimoterapija tilfet xara u naqset fil-pis, elementi li damet maċċettat. Sakemm imbagħad sar magħruf li rebħet il-battalja. Ovvjament hija xi ħaġa kbira, niftakar nifraħ ħafna. U meta kont inżilt mill-Ingilterra, kont irġajt qed nerġa' nara l-kulħadd għax hija xi ħaġa diffiċli meta inti tkun iżolata minn kulħadd. Ingħalaq kapitlu u nfetaħ ieħor. Rachel iddeċidiet li tibda l-isport u f'Ottubru tas-sena li għaddiet kisbet it-tieni post f'kompetizzjoni nazzjonali tal-bodybuilding. Tħares lura lejn dak li ġarbet tistqar li kien episodju li talmet u kibret minnu. Tħoss li dak li għaddit minnu u spunt biex taffaċċja sfidi oħra. U infatti jekk xi ħadd jiġi jgħidli kieku jkollok tmur lura u ma ssirx, ngħidlhom jiena kuntenta li saret ġo ħajti, hija xi ħaġa li affettwatni b'mod ikraħ ma fl-istess ħin affettwatni b'mod li kuntenta ħafna.